Waqt laqgħa tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista li saret il-ħamis, is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino talab lill-istess Eżekuttiv sabiex jiskatta l-proċess ħalli jiġi elett Segretarju Ġenerali ġdid. Fuq il-mezzi soċjali Michael Piccinino stqarr li minkejja l-isfidi li għadda minnhom il-Partit Nazzjonalista fl-aħħar snin, illum il-partit huwa wieħed trasformat li qed jerġa' joffri tama u opportunità ta' bidla għal pajjiżna. U stqarr illi issa il-żmien tiegħu bħala Segretarju Ġenerali riesaq lejn it-tmiem tiegħu la darba jintażel Segretarju Ġenerali ġdid fil-ġimgħat li ġejjin jinsab ħerqan għal kapitlu li jmiss fil-mixja politika tiegħu bħala kandidat għall-elezzjoni ġenerali fejn se jkompli jaħdem b'lealtà mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech u mas-Segretarju Ġenerali l-ġdid. Intant waqt din l-istess laqgħa tal-Eżekuttiv il-Partit Nazzjonalista approva grupp ieħor ta' 8 kandidati għall-elezzjoni ġenerali li jmiss.